Il-Ktieb Tal-Istaġuni huwa proġett fejn qegħdin niskopru l-istaġuni ma' tfal ta' 3 u 4 snin. F'dawn il-proġetti it-tfal qegħdin joħorġu l-kreattività tagħhom, qegħdin naraw x'aspetti jħobbu, qegħdin joħorġu barra, qegħdin imissu l-affarijiet, qegħdin ixommu, bażikament qegħdin jużaw is-sensi kollha biex ikunu jistgħu jesprimu lilhom infushom u anke jaħdmu f'kollaborazzjoni ma' xulxin. Wara li nagħmlu dan il-proċess, it-tfal ħajkunu qegħdin jikkreaw il-ktieb tagħhom tal-istaġuni u wkoll ħaniffurmaw storja flimkien u nagħmlu l-ktieb il-kbir tal-istaġuni. Il-Ktieb Tal-Istaġuni huwa proġett bisħab mal-Perla Kindergarten fih dan l-Università ta' Malta u l-Gabor Caruana Foundation u xi kollaboraturi oħra. Il-proġett huwa mejjun mill-Art Support Scheme tal-Arts Council Malta.